Il-poplu, on the whole, mhux ser daqshekk ħażin. Sostna dan il-Ministru tal-Familja u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon meta, it-tlieta filgħodu, Net News staqsih jekk jaħsibx li l-Gvern għandu jżid xi tip ta' għajnuna flimkien mal-iskema tal-hekk imsejħa stabbiltà tal-prezzijiet bil-għan li verament tittaffa l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Falzon sostna li flimkien ma' dan il-ftehim, il-Gvern qed jagħti fost oħrajn għajnuna permezz ta' sussidji fuq l-enerġija u l-ġwiss fil-waqt li stqarr il-poplu mhux sejjer ħażin la darba l-ekonomija skontu sejra tajjeb. Tajli jekk hux biżejjed jew le, l-inflazzjoni hija realtà, ma jekk wieħed ħares lejn ir-riżultati maħniex il-perfezzjoni, ma naħseb li l-poplu Malti on the whole mhux sejjer daqshekk ħażin. Inevitabilment, id-domanda li jmiss waslet b'mod awtomatiku suġġett li nsab fuq fom kulħadd ċoe iż-żieda fis-salarju tal-Kummissarju tal-Films Johan Grech li l-Gvern żidlu l-paga b'90,000 € fis-sena, somma komplessiva ta' 600,000 € f'4 snin, xejn inqas minn 12,500 € fix-xahar. Mistoqsijek jaqbilx mal-paga ta' Grech li qed idaħħal mal-150,000 € fis-sena, Falzon qal illi hu personali żgur mhux qed jitħallas dawk l-ammonti iżda weġibna billi qal jiddependi wieħed x'jagħmel. Dawl ta' dan kollu taħseb li huwa ġustifikabbli li hemm min żdiditlu l-paga b'90,000 u jaqlas 600,000 f'4 snin? Ara, m'ienx nista' nassigurak illi l-politiċi m'għandniex maħallsin hekk. Ir-realtà hija jiddependi ovvjament wieħed x'jagħmel, jiġifieri l-importanti huwa naħseb hawnhekk huwa l-qofol tagħna. L-ewwel nett li fejn hemm li bżonn li nagħtu l-għajnuna tajjeb. Sqarrija ta' min wieħed jomod fuqha hekk kif il-paga ta' Johan Grech hija ekwivalenti għal aktar mid-doppju ta' dik li jdaħħal il-Prim Ministru kważi it-triplu ta' Ministru tal-Kabinett. Iżda, skont il-Ministru Falzon, il-ħlas huwa dipendenti skont wieħed x'jagħmel. Mistoqsijek jaqbilx ma' dan il-ħlas, Falzon għażel illi ma jwiġibx b'mod ċaru tont iżda sqarr illi jemmen illi kull politiku għandu r-roħ soċjali tiegħu. Taqbel imma ma' dak il-ħlas? Taqbel ma' dak il-ħlas? Naħseb li ġew ġibta, ma nistax ngħaddi ġudizzju nista' ngħid illi ġimgħa dedikata lejn dik li hija l-kuxjenza soċjali, r-ruħ soċjali, għandu jkollna l-koll fil-politika u nagħmel li għandna l-koll. Waqt li hawn min qed jitħanżer u jiffanga, il-poplu ikollu jikkuntenta bir-roħs fiċ-ċips u l-brokli friżati.